Ora, sa ke u kontar wena, e, bat të t'khalt foj. Insomma, nej, qej, jinnna id lek qej ma kini t'kharrik lek li lek. Taħseb? Zomma, le, int normal l-ewwel. Le. Assolutament. L-ewwel isem. Normal l-ieħor, t-tella l-turs biex ixtaq. Ejwa daku. U l-ieħor mhux l-istess ħaġa kien jagħmel jieħu turs mill-Marsa flok, insomma. Allura x'għabek law sieħbi? Jiena ġejt għaliex illum jiena rruħ tal-miliet tal-imoddi. Ġiviet għad uħodni fil-passat, fil-miliet ma kontadni niċċelebraħ il-miliet. Jien se nieħdok fil-passat. X'nagħmel ġib il-portmoni miegħi u ħatħallas kollox int. Il-bist? Eħe. Portmoni għandek, il-paga tiegħek hi l-balment tiegħi probablement. 99%. Alright, mela nieħdok miegħi. Tlaqna fil-passat. Morru? Nimxi warajk. Imxi warajk. Tlaqna hija. Alla jibata tajba. Ara boss, hemmhekk intu jien meta konna għadna żgħar. Żgħu waħda, ma jinkont noħroġ miegħek. Insomma, jien ipprovajt, int ma tajtniex wieġ dak iż-żmien. Dak hija. Jien għandi xi ħaġa għalik, speċjalment għall-ġranet tal-miliet f'xewqa sbieħa miliet u s-sena ġdida. Kemm inħobbu l-miliet u l-iktar minn miliet lilek Norman. Awgur. I love you. Ara waqt emerġensip raġelek ħanejdlek. Tgħid li x'li nfatat ukoll. Ekka ma naqra hija fatat. Ukoll? Mifatat. Kombina li l-fatati nista taddi minn ġo fihom jien, imma ma kontx nimmaġinhom irqaqek ħanejtlek. Inti tiġ-GPS għax tintilef ġo fik xi mkien bejlada. Stagħmel, stagħmel. Allura inti min int eżatt? Il-ħares. Ejja, toqgħod tiġi bidnejk miegħi, x'ismek? Ejja, jdob x'ismek. Semmitni wejn ommi? U missier insomma. Ja ħasra. Issa qed nidra l-istorja. Ħatejt li biex nilbes u niġi miegħek u vera. Mela. Tara, ma tiġ bela te u għalmin qabel morru. Le ma nisrobx tejjena, la te la kafe, aħjar sof, drinkju sa ħaġa jek. Morru! Tlaqna! Tlaqna, tlaqna! Tara. Wienet u dawk iż-żoż kan sa faċenti li jaħdmu miegħek, dawk it-tnejn jiskartaw ara. Ara xinu ma jidu dawk iż-żoż kan sa faċenti li għandek jaħdmu miegħek. Għadi xi daqshekk kontra l-miliet bil-fors ġala xi ħaġa. Jallaħseb ruħi li meta kellha żgħira bil-fors kellha xi trawma roħe. Ommo kella trawma x'ħirrat lilek ħasmitek kokroċ vil bettija demel fiha. Għal xejn ma sematekx. Għaliex mela ħadu tu fudneha. Għax tistgħu xi simgħuk? Tajt stax troħla. Jekk nixtura rigal se ddaħħlu n-na għaltinna. Allora mhux nixtura softa, ħalli jekk iddaħħlu n-na għalli ma weġġawx ruħi. Merry Christmas, Dominika. Jien nara kada x-xogħol. Merry Christmas, hej. U tista' turini Jason x'qed jagħmel. Grazzi ħafna tal-li aċċettajt l-invit biex tiġi tukoll miegħi. Onorata kien li niffansjak mill-ewwel darba li qatrajtek. Ħassejtik ix-xi ħaġa jekk f'qalbi sa ngħidlek. Isma' Rut, veru li jien tkellek lafsin ma' ras il-krow. U x'lafsin, kull ma kellek tajtu kiss jekk hawn. Tal-ara. Ħanti kiss. Mwa! Dawri ċek, Ġieli ċek ċiktu lil ras il-krow? Mela suppostejhom dak li fuq it-television? Aħna tat-teletubi ngħidu li rrid, anke iktar tista'. Mint pasta, sta. Le, mhux pasta, baxx. Issa jisser. All right, baxx, pasta u baxx mela. Unjorantek, se tibqa' tgħinni rot. Unjorant ukoll, illum maxxa, ma tax nistantik. Qas nifraħni ħolli. X'għandek qalbi? Oh, għandi griżmejja. Għandi rieħ. Naħseb l-ikbar sagrifiċċju li qatt tagħmel f'ħajtu jien. Issa kju kontar wina! Issa jinxala kif int li f'sammelta. Ittejt li xli l-fatat tal-futurid? Jiena supporter tal-Liverpool xil tara. U kif spiċċajta għawinettu ġobniet? Vera man. Mil-gos kolla l-iktar wet li falsi għajtet. Gimme five men. Għaxa ħana supporters. Tlaqna. Ma naftami supporters. Ġimmi jak? Tlaqna man. Tlaqna. Namlu jtir il-fatat jen. Aw fejl, ġibtni. Tajt mux il-gram tal-futbol tal-belt? Mux ċimitjeri l-għadimen? Eralu, ma uħħat daw. Dal-funeral huwa. Tal-iktar mara f'Malta jemmemmem. Eħe, tombok. Dik jtiġi t-tu. L-għan mini? L-għan nint, melda. Qabbez l-għan
għale ma bel narmani daj. Għattara. Jara, dik ġeja domenka, jem. ġeja domenka, ma rħana għara paċ terrej pjani, men. L-għazlem. Għana għara. Me, ta' dekel. Għalek, jem ħallet na fejn kwet. Ja bħala, għasel bolla bħarset, roħe. Għabbala, stilom vera bolla. Għara l-ohra, kif intonat? Nerra, jekol għal-bordel. Jekol. Ħodni l-bob minnaw, ħodni l-em! Għax għedħi ħosni isni ta' sittaġu, wow! Tlaqna!